L-eks kandidat tal-Partit Nazzjonalista Herbert Messina Ferrante faħħar il-proġett li tħabbar mill-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg biex titjieb is-sistema tat-traffiku fiċ-ċentru ta' Malta b'mod partikolari fiż-żona ta' Ħattart u Ħalbalzan. Fittra ppubblikata f'Times of Malta, Dr. Messina Ferrante qal li dan il-proġett b'investiment ta' 55 miljun se jkun ta' nifs ġdid u li permezz tiegħu se jissolvew bosta problemi fosthom ta' tniġġis tal-arja li ilhom ħabtu wiċċhom magħhom ir-residenti ta' Ħattart għal bosta snin. Enfasizza l-importanza ta' dan il-proġett li se jgħin ma' 30,000 vjaġġatur li jgħaddu minn din iż-żona kuljum, iżda ħafna iżjed inkluż il-familji minn Ħattart, Ħalbalzan u Birkirkara. Semma li amministrazzjonijiet preċedenti kienu jafu b'din il-problema għal iżjed minn 12-il sena, iżda qatt ma sar xejn sakemm tfaċċa Ministru żagħżugħ fl-elezzjoni ta' Ġunju li għadda. Mill-banda l-oħra, Dr. Messina Ferrante ikkundanna l-fatt li l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius ħareġ jattakka bil-qawwa dan il-proġett. Dr. Messina Ferrante qal li l-Viċi Kap Nazzjonalista qed jinsulta lir-residenti b'mod qawwi meta qed jopponi dan il-proġett nazzjonali. Saħaq li ma jistax jifhem kif Agius li bħalu kien kunsillier f'Ħattart qisu qed jinsa l-problemi li ilhom tant jilmentaw dwarhom il-familji f'Ħattart. Waqt li taħar lill-Ministru Borg, deputati tal-Gvern u oħrajn tal-Oppożizzjoni li esprimew l-appoġġ għal dan il-proġett, akkuża lil Viċi Kap Nazzjonalista li qed jipprova jirbaħ punti politiċi billi jħeġġeġ lin-nies jopponu dan il-proġett. U appella biex titwarrab il-politika partiġjana u ssir ħidma biex ir-residenti igawdu minn dan il-proġett u mhux jinstabu l-iskużi biex ma jsirx.